Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Tazza tad-dinja il-ħin kollu kullimkien, issa anki fil-kamra tal-banju. Charlene Merċieqa sita negozju f'Taslima irnexxilha ddaħħal element ta' tazza tad-dinja anke fid-dinja ta' żbuħija, jew aħjar l-iġene. Dan hekk kif qiegħda tipproduċi sapun li fuqu għandu bnadar ta' wħud mill-pajjiżi li qed jieħdu sehem fit-tazza tad-dinja għal din is-sena. U ma tonqos sapuna ta' Malta, anke jekk it-tazza tad-dinja għal pajjiżna hija xi ħaġa ferm bogħod. Saqsejna lil Charlene minn fejn nibtet din l-idea. Fil-fenomenu kollu tal-World Cup, iddeċidejt li noħroġ ukoll b'nadar ta' pajjiżi oħra. Dawna biss ovvjament nagħmelhom għal dawn iż-żminijiet biss, meta nibqa' xorta ta' Malta biss. Għaltilna li hemm żewġ proċessi x'tista' segwi biex isiru tipi differenti ta' sapun. Il-proċess kiesaħ jew dak ta' saħħan u ferra. Għal dan is-sapun użajna l-proċess ta' saħħan u ferra li hu madwar 24 siegħa. Bil-bażi diġà lesta segwejna l-aħħar ftit ta' dan il-proċess billi żdied il-kulur aħmar fuq il-bażi bajda. Wara li jibbisu jingħaqdu, is-sapun ikun lest għat-qassim u kull ma jkun jonqos huwa d-disinn tal-George Cross fuq is-sapuna. U l-Maltin għal liema bandiera qed jistaqsu l-aktar. Iktar li mxiet hija ta' Taljani, però ħadu għal raġunijiet vari. Supporters, non-supporters, għal affarijiet għal raġunijiet li forsi ta' xi insulting minn sempliċement għax tissopporti għat-tim.